L-ibħra kalmi fodwa sabiħa raw żewġ ajruplani tal-baħar jew kif magħrufin ma' bosta bħala seaplanes iduru jagħtu spettaklu fil-Port Il-Kbir f'attività ma' waħda mill-eqdem skejjel ta' taħriġ fid-dinja f'dan il-qasam l-Aero Club Komo. Kienu l-Malta Seaplanes Association il-moħewlieni wara l-avveniment Komo Malta Rally bilan li biex jerġgħu jqajmu din l-industrija li kapaċi tiġbed lejn pajjiżna turiżmu ta' livell. Il-vjaġġ għal dawn iż-żewġ ajruplani kien ta' 3000 kilometru f'qasam li lokalment ħafna snin ilu kien prominenti. Fil-fatt l-istorja ta' Malta u dawn l-ajruplani tmur lura l fuq minn 100 sena bl-ewwel ajruplan li qattar fuq pajjiżna kien propju ta' dan it-tip. One News tkellem ma' Jonathan Gallia, organizzatur kif ukoll pilota Malti li ilu snin itajjar dawn l-ajruplani f'Komo. Huwa spjegalna kif dawn it-tip ta' ajruplani huma aktar diffiċli biex iżżomm kontroll fuqhom. Pilota differenti ħafna minn land plane, ġifieri inti titqis fejn se tinżel, titqis il-kondizzjonijiet kollha, inkluż jekk hemmx bastimenti, jekk hemmx ajruplani oħra. Allura hemm iktar onus fuq il-pilot milli meta inti se tinżel fuq pista fejn tkun cleared, speċjalment aħna Malta mdorrijin in air traffic control. Ikun xi jkun it-temp anke b'Baħar Kajman dawn it-tip ta' ajruplani dejjem joffru sfida għall pilota. Fil-fatt anki pereżempju xi ħaġa li tiskanta meta jkollok baħar ċas u baħar sabiħ ħafna huwa l-iktar periklu għal seaplane għax meta tkun nieżel ma tqis fejn għandek tikkontrolla l-ajruplan biex fil-fatt twaqfu. Ninżu ħafna drabi fil-baxx meta jkollna bżonn fuq il-baħar jekk pereżempju jkollok thunderstorms huwa jagħtik opportunitajiet ġodda dan it-tip ta' seaplane, ġifieri li inti tista' tevita b'mod sikur, b'mod safe ċertu kundizzjonijiet tal-ajru, però tinżel qrib ukoll il-baħar. Preżenti għal din l-attività kien hemm ukoll il-Ministru għat-Turiżmu Lewis li saħaq dwar kemm huwa importanti li pajjiżna jkompli jinvesti fl-industrija tal-avjazzjoni billi jġib fuq quddiem net niċċeġġ ġodda kif ukoll dawk tradizzjonali lura bħall-ajruplani tal-baħar.